Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Pawlu Mizzi. Llum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa ta' San Polikarpu Martri. Hawnhekk f'dan is-santwarju peress li huwa l-erba' qegħdin nagħmlu il-quddiesa tal-Verġni Imqazza Marija bħala is-Sultana tal-Paċi, bl-iskop biex nitolbu ħalli tinżamm il-paċi fl-Ukranja, kif tafu hemm gwerra imdendla, għalhekk ejjew nitolbu għal paċi fost dawn il-popli. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek, rittati jisliem u l-paċi lill-bnedmin bl-interċessjoni tal-Verġni Imqazza Marija. Atina il-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem maqudin flimkien fl-imħabba tal-aħwa b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Intom ma tafux x'għas is-sirada għalhekk għandkom tgħidu jekk il-mulej jrid. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu, Eżis, issa se nkellmu lilkom, intom li tgħidu, illum jew għada immorru f'din jew f'dik il-belt u nqattaw sen hemmhekk, nixtru u nbigħu, nagħmlu l-flus. U intom ma tafux x'għad is-sirada għax x'inhi ħajjitkom, intom bħal fwar li jidher għal ftit u mbagħad jgħid. Flok ma tgħidu jekk il-mulej irid, ngħixu u nagħmlu dan jew dak, tiftaħru bil-fruwat tagħkom. Kull ftaħir bħal dan huwa ħażin. Jekk mela xi ħadd jara fit-tajjeb li għandu, jagħmel u ma jagħmlux, jagħmel dnub. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Isimgħu dan popli kollha, għatu biden intom il-koll li tgħixu fid-dinja, kemm iż-żgħar u l-kbar tal-poplu, kemm il-onja u kemm il-fqar flimkien. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Għax għandi nibża mill-imħżina meta jdur għalija l-ħażen ta' dawk li jonżbuni. Fġidhom it-tama tagħhom, jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom. Flimkien, ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lil Alla prezz tal-fidwa tiegħu. Oli wis il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix għal dejjem u ma jara qatt il-qabar flimkien. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Jara mqallu rrifimutu, l-iblaħ u l-beħlini il-koll jintemmu u lil-ta warajhom iħallu ġidhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewit. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jienu bit-triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej,
ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċi xjaten f'ismek u ridna nżommuh għax mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: la żommuhx, le, għax ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi imbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Il-kelma tal-mulej. Vanġilu tal-lum eżjes jaqbel ħafna mal-mod ta' kif nirraġunaw ħafna drabi. Aħna dejjem infittxu aktar minn dak li jaqadna, dak li jifridna. Dak magħna u dak mhuwiex magħna. Dak magħna u dak kontra tagħna. L-istess ħaġa li qallu Ġwanni lil Ġesu. U Ġesu jrid jibdel il-mentalità tad-dixxiepli tiegħu. Għax x'inhu tant magħna jew kontra tagħna? Kif aħna nistgħu nintarfu li aħna lkoll aħwa flimkien? Billi nkunu nies li neħduha kontra il-għerq tal-ħażen. Ix-xitan. U x-xitan mhux ix-xitan tal-qrun kif inpitruh. Imma l-ħażen mnejnu jinbet. Il-ħażen jinbet mill-għerq. Infatti anke fl-Iskrittura kelma oħra flok ix-xitan hija il-qarrieq. Għax min jimxi ma' Kristu, min hu dixxiepli ta' Kristu, irid iwassal il-ġid, irid juri l-imħabba. Il-ħażin jintaraf minn hemm ilu, mill-għerq tiegħu. U għalhekk Ġesu lil Ġwanni jirrispondih b'dan il-mod. Jekk qed ikeċċi xjaten f'ismi, jekk qed jirbaħ il-ħażen, dak ifisser li huwa magħna. Mhix kwistjoni ta' miegħi jew kontrija. U l-istess ħaġa sibnija l-istess parir li jagħtina tagħna dal-għoddu San Ġagbu. Meta hu jgħid flok ma tgħidu jekk il-mulej irid ngħixu u nagħmlu dan jew dak, tiftaħru bil-fruwat tagħkom. Ħafna drabi għalhekk maħniex kapaċi naraw it-tajjeb fl-ieħor għax inkun mimli bil-fruwat li hemm f'ħajti. Għax naħseb li jien aħjar minn ħaddieħor. Għax jien immur il-Knisja aħjar minn dak li ma jmurx Knisja. Għax jien nitlob kuljum, għax jien insum kuljum aħjar minn ħaddieħor. Il-ħajja spiritwali jeżjes ma titkejjelx minni imma huwa Alla li jsawwara fina. Ejjew għalhekk nitolbu l-mulej illum u l-Verġni Mqazza Marija li nkunu nixbħuha. Nkunu nixbħuha billi jseħħ fina dak li jedna fis-Salm responsorjali. Inkunu tassew
foqra fl-ispirtu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' Alla. Kull min jagħmel it-tajjeb qiegħed jagħti xhieda tal-imħabba ta' Alla. Jew għalhekk irresqulu t-talbiet tagħna u l-mulej nitolbuh u ngħidulu wettaqna mulej fl-imħabba tiegħek. Wettaqna mulej fl-imħabba tiegħek. Nitolbu sabiex f'dan is-smien tas-sinodu jikber id-dialogu bejn l-insara ħanitsaħħu dejjem aktar bħala dixxiepli vera ta' Kristu. Nitolbu sabiex pajjiżna ma jibżax quddiem il-ħażen ta' madwarna, imma jafda dejjem fit-tiba ta' ħafna bnedmin ta' rieda tajba. Nitolbuk mulej għal paċi fl-Ukranja. Għamel li l-poplu jgħixu fis-sliem u l-imħabba ta' xulxejn. Nitolbu sabiex it-tajjeb ta' kull wieħed u waħda minna jinġabru hawnhekk fil-ħobs u l-imbejt li sejrin nofrulek għal glorja u l-imħabba tiegħek. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla, il-grazzja tiegħek twassal sa tmiem it-tajjeb li hemm f'kull bniedem sabiex bibnek Ġesu Kristu il-bidu u t-tmiem ta' kollox nannu bla waqfien it-tieba u l-imħabba tiegħek bla qies. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħnina tiegħek tagħti id-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nollu b'tifħir xieraq il-kobor tiegħek fiċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Dini il-qaddejja umli tiegħek li laqet itħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġufra fi tagħha il-prinċep ta' sliem Ġesu Kristu ibnek. Din hija l-omm li frabta sħiħa mar-rieda t'Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-demm tiegħu ġab is-sliem
l-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Dini id-disċiplu ta' Kristu li talmet tħobb isliem u imsieħba qalb waħda fit-talb mal-apostli ħerqana talbet għal-miġġija tal-ispirtu tal-għaqda u isliem tal-imħabba u lena imwiet mill-missier. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek mill-ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li għal dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġej fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Atina mulej l-Ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li jammilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu dejjem il-qudiem fostna dak is-sliem li ħallilna Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għandi jekk avviż importanti, aktar milli avviż, nitlobkom taħsbu ftit, tirriflettu. Il-kol kemm aħna niġu hawnhekk f'dan is-santwarju għaliex għandna mħabba speċjali lejn Omna Marija. U dan ħadd ma jista' jiġħdu. Persuna li inti tħobb tfittex mhux biss li żżura, imma tfittex ukoll li ssir taf dejjem aktar fuqha u titkellem dwarha. Hija xewqa tal-Papa Franġisku li minn hawn ftit ta' żmien oħra ħanilqgħuha fostna li s-santwarji ta' Pinu, mhux is-santwarju ta' Pinu biss, is-santwarji imxerda mad-dinja kollha ikunu post ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. Kienet ittra li rċivejna propju f'Settembru li għadda. U aħna mill-ewwel ħadna dan l-ewwel pass għaliex kull l-aħħar 14 fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala tas-santwarju qegħdin nagħmlu laqgħa ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. Ngħidha ċaru tont, m'iniex sodisfatt bin-numru, jiena ma nħobbx inħares lejn in-numru lanqas. Imma jien nistenna li għandna nuru ftit iżjed imħabba lejn Omna Marija billi insejbu ftit tal-ħin u nsiru nafu aktar dwarha. Kemm noqogħdu nitilfu ħin biex nisemgħu fuq dak u fuq l-ieħor u dak il-film u dak il-programm u ntaqtqu fuq xulxejn. Imbagħad m'għandniex ħin 3/4 darba fix-xahar aħsbu ftit. Illum ħajkun hemm laqgħa oħra ta' dan it-tagħlim fis-sala tas-santwarju li tkun mis-6:30 sas-7:15. Kulħadd jista' jittandi. Laqgħat li ġaluna nitgħallmu aktar dwar Omna Marija u li jkabblu fina aktar l-imħabba tagħna lejha. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu 3 Ava Marijiet u npoġġu hekk taħt il-ħarsa ta' Omna Marija l-emigranti tagħna li magħhom ħadu wkoll id-devozzjoni u l-imħabba lejn il-Madonna. U għalhekk ngħidu: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.